Inselmilkom, illum l-4 ta' Ġunju il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Efrem, diaknu u duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa Rożarju mmexxija minn Patri Andrew Gallia, Franġiskan konventwali li ġie ordnat saċerdot 10 snin ilu. San Mattew jippreżentalna lil Ġesu bħala Mosè l-ġdid. Kif Mosè tela fuq il-muntanja Sinaj biex minn hemm jirċievi l-liġi mingħand Alla, hekk ukoll San Mattew jurina kif Ġesu wkoll jitla fuq il-muntanja biex jagħtina l-interpretazzjoni vera tal-liġi ta' Alla. Bl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejju ningrazzjaw lil Alla li qed itina din il-grazzja li nipparteċipaw għal din l-Ewkaristija minn djarna. Ejju nitolbu biex verament anke minn fejn qegħdin aħna nħossu l-preżenza sabiħa ta' Alla tagħna. U fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew nitolbu mafra lill-Alla ta' kemm il-darba ħabbejnieh bi-sforz. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, illi jien ħaddi nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt żmirijiet. Ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna, jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċakontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bl-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bil-ħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek u mal-Ispiritu Santu jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, tant aħna għandna qalbna qawwija quddiem Alla permezz ta' Kristu. Mhux li aħna minna nfusna għandna l-ħila naħsbu li xi ħaġa ġejja minna nfusna. Il-ħila tagħna ġejja mingħand Alla, li tagħna l-ħila li nkunu ministri tal-patt il-ġdid. Il-patt mhux tal-ittra, imma tal-Ispirtu. Għax l-ittra toqtol, imma l-Ispirtu jagħti l-ħajja. Issa jekk il-Ministeru tal-Mewt imnaqqax fil-ġebel kien hekk imdawwal bil-glorja li uliet Iżrael ma setgħux iżommmu għajnejhom f'wiċċ Mosè minħabba fid-dija ta' wiċċu u din ma kinitx għal dejjem, kemm aktar ikun imdawwal bil-glorja il-Ministeru tal-Ispirtu. Jekk il-Ministeru tal-Kundanna kien imdawwal bil-glorja, kemm aktar jiddi bil-glorja il-Ministeru tal-Ġustifikazzjoni. Anzi, minn daqshekk dak li darba kellu l-glorja ma kellu glorja xejn ħdejn il-kopor blaqis tal-glorja ta' issa. Jekk kien imdawwal bil-glorja l-Ministeru li kellu jgħaddi, kemm aktar hu mdawwal bil-glorja dak li għandu jibqa'. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Int qaddis mulej Alla tagħna, flimkien, int qaddis mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħir lill-mulej Alla tagħna, inxteħtu quddiem mirfes riġleħ għax hu qaddis, flimkien,
int qaddis mulej Alla tagħna. Mose u Aaron fost il-qassisin tiegħu u Samuel fost dawk li jsejħu ismu kienu jsejħu l-mulej u hu iweġġibhom. Flimkien int qaddis mulej Alla tagħna. F'kolonna ta' sħab kien jitkellem magħhom, kienu jħarsu l-preċetti u l-liġi li tom. Flimkien int qaddis mulej Alla tagħna. Mulej Alla tagħna inti smajthom, int Alla li tgħader kont għalihom, iżda tħallas tal-imġiba ħażina tagħhom. Flimkien int qaddis mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħir lil mulej Alla tagħna u nxteħtu quddiem l-għolja mqazza tiegħu għax qaddisu l-mulej Alla tagħna. Flimkien int qaddis mulej Alla tagħna. Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej jimmakom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matew. Rod fħil lilek. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li nġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti, jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu qed jgħidilna xejn taħsbu li jiena ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti, jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom imma biex inwassalhom għall-perfezzjoni. U forsi ngħidu kif Ġesu jgħid hekk meta aħna nafu li kien hemm drabi fejn ma rrispettax is-sibt, kien hemm drabi fejn ma rrispettax is-sawm. Ġesu huwa kritiku ħafna anke ta' ċerti liġijiet u preċetti. U allura Ġesu għalfejn għandu bżonn jagħmilha ċara li ma ġiex biex iwaqqa' l-liġi imma biex iwassalha għall-milja tagħha. Aħna nafu li dawk li l-iktar kritikaw lil Ġesu fuq in-nuqqas ta' osservanza tal-liġi kienu l-Fariżej, qassisin kbar, skribi, dawk illi kważi kienu qed ikomplu dak li kien ġara qabel, jiġifieri li l-liġi ma beqgħetx sabiħa. Il-liġi ma beqgħetx sors ta' libertà ma magħha żdiedu preċetti u regoli li saħansitra l-istudjużi jgħidu li waslu sa 613 il-preċett. Tant li kienu għamluha diffiċli li tħobb lill-Alla. Immaġinaw, inti qed tipprova tħobb lill-Alla u l-ħin kollu bombardjat li tittamel hekk, ma tistax tagħmel hekk, tittamel hekk, ara ma tmux tagħmel hekk, ara jiġrilek hekk. Din hija mħabba sfurzata. Il-liġi verament hekk issir madmat kważi tittifga biex tħobbu lill-Alla. U allura sors ta' libertà ħalla jekk tagħna liġi biex aħna verament ninħelsu. U allura Ġesu donnu qed joħodha u jagħmilha ċara ma' dawn in-nies illi għalihom mhux il-libertà li tagħti l-liġi kienet għal qalbhom, imma l-madma Ġesu darba minnhom jgħidilhom intom għabbejtu lin-nies biżijiet li laqqas intom subajkom iż-żgħir ma jinexxielkom iġġorruhom jew terfawhom. U allura x'irid jgħidilna l-mulej u x'għamel il-mulej? Il-mulej lill-liġi ta' qalb. Mal-liġi żied il-ħniena. U allura poġġa l-bniedem fiċ-ċentru tagħha. Ġesu wkoll jagħmilha ċara li ma tistax issalva bl-isforzi tiegħek biss
billi biss tħares il-liġi ma tistax tagħmilha. F'ċerti aspetti Ġesu jagħmel aktar diffiċli il-liġi. Għaliex għax jgħid li tħobb il-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha, u l-proxmu bħalek innifsek. Meta jgħid illi titaħfer, meta jgħid li titħobb l-edewwa, itbierek il-min jisħtek. Kif tista' tasal tagħmlu dan? Jekk mhux illi tinżel għall-kubtejk quddiem Alla tara fil-limitazzjoni u r-reżistenzi enormi li hemm f'qalbi u f'qalbna biex inħobbu. U l-mulej tgħidlu isma' il-liġi tiegħek sabiħa, naf li tridni nikber, naf li trid teħlisni, imma jien għadni lura, għandi ħafna reżistenzi biex inħobb. Lilek nagħmellek il-bsaten fir-roti biex inti lili teħlisni, għax wara kollox jiena komdu fil-jasar tiegħi. Allura tgħidlu għajni inti mulej, għajni ninqala, għajni naraf x'inhuma l-bżonnijiet tiegħi, għajni naraf kemm ħafna drabi l-intenzjoni tiegħi mhix retta u nħobb biex inkun maħbub jew biex nitħallas lura. Irid nasal nemmen li s-salvazzjoni mhux se nixtriha, mhux se nimmeritha. U allura jagħmel sens dak illi jgħid Pawlu, San Pawl fl-ewwel qari li aħna smajna. Mhux li aħna minna nfusna għandna l-ħila naħsbu li xi ħaġa ġejja minna nfusna. Il-ħila tagħna ġejja minn Alla. Li tagħna l-ħila li nkunu ministri tal-patt il-ġdid. Il-patt mhux tal-ittra ma tal-Ispirtu. Għax l-ittra toqtol, imma l-Ispirtu jagħti l-ħajja. Verament huwa l-mulej li jrid ikunu li jmexxina. Kif jgħidu lilna fl-ordinazzjoni, Alla li beda din l-opera tajba fik iwassala sa tmiem. Hekk kif jgħid San Pawl darb'oħra, kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu, glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nresqu quddiem il-mulej ix-xewqat l-iktar profondi li hemm fil-qalb tagħna. Nitolbu lil Alla l-Missier jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex aħna verament inħobbuh fl-Ispirtu u fil-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-mulej jagħtina l-għarfien li l-liġi tiegħu tittamel minna bnedmin ħielsa. Nitolbuh il-grazzja li narfu verament lilna nfusna u x'inhu dak li qed iżommna milli ma nħallux lil Alla jħobbna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-Knisja biex inti tkompli tberika tqaddisha. Tejna tara fl-Ispirtu tiegħek li jaħdem fis-sinjali taż-żminijiet u tkun tax-xhieda profetika tas-soċjetà tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-membri l-aktar dgħajfa tal-komunitajiet tagħna, dawk li għandhom problemi ta' saħħa, problemi minħabba telfa ta' xi ħadd ta' għażiż, minħabba xi problema fir-relazzjonijiet biex inti mulej tibgħat l-anġli tiegħek li jkunu l-balsmu fuq il-weġġat tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-mejtin kollha tagħna biex turihom il-glorja ta' ibnek Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kull wieħed u waħda minna jpoġġi quddiem il-mulej ix-xewqat l-iktar profondi li hemm fil-qalb tiegħu. Il-qamissier qaddiż dan it-talb li aħna poġġejna quddiemek bl-istess imħabba li bija tilqa' l-ħuna u l-ibnek Ġesu Kristu illi miegħek u mal-Ispiritu Santu jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Dej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek min ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li ngħidu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għazzi lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu Sidna. Di Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala wlied tal-istess missier jew nitolbu dik it-talba li għallimna ibnu il-maħbub. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina. Daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna.
biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna qegħdin nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa bil-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennanina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennanina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħin ja dawk li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Isem ta' Kristu jħarsu. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna mulej bitqarbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej nroddu ħaj lill-Alla.
Blisem tal-Missieru, tal-Iben, u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana jismat tal-tana, l-sejna u jiqaf mana. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina, u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-semawijiet jitqades ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffrinna n-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-semawijiet jitqades ismek, tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sim-għalik Marija, bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sim-għalik Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
Mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Mbirak inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Mbirak inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Mbirak inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina li tkun li bentijek bħanna. U Ġesu għafrina d-nubitna, l-isna minn nar tal-infern, u ġenerweħ kolla speċa minn dawk għandhom bżonn ta' ħnina tijak. It-tielet misteru minn tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu, bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqades ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina li tkun li bentijek bħanna. U Ġesu tijie għafrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern. U ġena l-irwih kolla speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Ir-raba misteru minn tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li jinti fis-semawiet jitqades ismek. Tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimnija għal-mulej miegħek.
Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, b'ringrazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kisma tal-tana. Ġesu li tulet għalina rrit ikun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi offrina d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek. Tiġi saltnatik kull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżina kuljum atina llum affrina nubietna pa' minn affru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kisma tal-tana. Ġesu li tulet għalina rrit ikun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi offrina d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik, Sultana, ta' ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet. Jitqades ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. خبزنا كل يوم ماتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا كما نغفر منه هاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا Snim għalik, Marija, bil-grazzi mimnija għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السيئة الموت أنا أمن Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمن Għazzijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. الدول تديم يدليلهم Jistrieħu ma fil-paċi. أمن Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu ħniena. كريستو هنينا Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu ismana. كريستو اسمانا Kristu il-qatt tal-btana. كريستو القتل بتاعنا Missier eterna Alla. هنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja. هنا لينا Spiritu qaddis Alla. هنا لينا Trinità qaddisa Alla wieħed. هنا لينا Imqazza Marija. اطلب علينا Imqazza Alla. اطلب علينا Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا Om ta' Kristu. اطلب علينا Om il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħniena. اطلب علينا Om tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا Om muxebba. اطلب علينا Om mit-tama. اطلب علينا Om li zjed safja. اطلب علينا Om li zjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب علينا Om li tistħuq l-imħabba. اطلب علينا Om tal-aġeb. اطلب Om علينا tal-parir it-tajjeb. اطلب علينا Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا Om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollok aqal. اطلب علينا Xebba li tistħuq kull qima. اطلب علينا Xebba li tistħuq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħniena. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispiritu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tieba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri ta' lavorju. اطلب علينا Dar ta' deb. اطلب علينا Arka ta' rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib ta' sema. اطلب علينا Kewkba ta' filodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-mitimbin. اطلب علينا Faraġ tal-imniktin. اطلب علينا Faraġ tal-migranti. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana ta' Rosarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوك مولاي Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. هنا لينا Tlopalina qaddisom Alla. biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Ħatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlu simidu jaqta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis ta' demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ż-żina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek l-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu,
Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Ignazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina blajja ta' dak li reppetinna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbierom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Patri Andrew Gallia. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nsellmilkom.